Ir-raġel ġi kundannat għal 14 xar priġunerija sospiżja għal sentejn, kif u 1.500 euro wara li għammetta l-akkużi marbuta ma tħul ta' flus minn fuq il-prostituzzjoni. Danek kif Karmex Kembridge r-ressa l-orti akkużat li għamel xieqlih minn fuq il-prostituzzjoni, e kif fil-orti nstema kif ir-raġel kien jitħallasab bazi ta' 15% kommixin min għand kull prostituta. Dan fil waqt li tlet nisa mir-Repubblika Dominikana li li taħħom dvarja bejn l-24 u 56 sena għammettaw li prostituisċew rruħom u li jużaw tlestabilimenti sabbiċ taw servizzi taħħom. Il-barranin li li għafu inglis u san as-malti inataw 14 xar sospizi għal 4 snin kifu kol kellon flus kontanti konfiskati mill orti